Jorgen Fenech kellu pressjoni minn Melvin Teuma biex jinsisti ma' Keith Schembri ħalli l-aħwa De Giorgio jingħataw il-ħelsien mill-arrest. Teuma min-naħa tiegħu kienet jibża li Keith Schembri u Jorgen Fenech se jtajrulu rasu. Kif fil-qorti komplet il-kompilazzjoni fil-konfront tal-imprenditur Jorgen Fenech għall-ewwel darba nstemaw ir-recordings li fihom jispikkaw l-ismijiet Keith u Kenneth ta' Kastilja. Melvin Teuma jgħid li Jorgen Fenech ma kienx jaf lil Kenneth Camilleri li kien is-security ta' Joseph Muscat. Fil-recordings, fil-preżenza ta' tfal ta' Jorgen Fenech, Teuma u Fenech jinstemaw jiddiskutu il-bejl li kienet jitlob George De Giorgio wieħed mill-akkużati bil-qtil ta' Caruana Galizia. Skont Teuma, Jorgen Fenech kien jgħidlu li Keith Schembri kien jaddilu l-informazzjoni. Mistoqsi fuq il-fatt li hu kien ċert li Keith Schembri kien involut f'dan kollu u li għalhekk qatt ma saqsa dwar dan lil Kenneth Camilleri, il-middleman wieġeb fl-affermattiv. Intant, l-avukati difensuri qed jinsistu li huma l-ewwel iridu traskrizzjoni kollha ta' recordings sabiex ikunu f'pożizzjoni li jkomplu bid-domandi. L-avukat Gianluca Caruana Carin insista li jrid fidejh ikollu id-dettalji kollha ta' dawn ir-recordings. Fl-awla Melvin Teuma der ferm aġitat bl-avukati jakkużawh li hu fix-xhieda tiegħu qed jikkontradixxi lilu nnifsu. L-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija qed jidhru parte ċivili għall-familja Caruana Galizia.